F'aktar ħidma mill-Pulizija tat-Taqsima tat-Traffiku fit-Toroq Maltin twaqqaf xufier li nqabad isuq vettura b'veloċità ta' 193 km fis-siegħa. Din kienet qed tinstaq fi triq il-Kosta fejn il-veloċità massima hija ta' 70 km fis-siegħa. Fl-istess operazzjoni 9 vetturi nstabu bla numru ta' reġistrazzjoni fuq quddiem, 2 vetturi kellhom il-ħġiġ tintiet u 2 xufiera ġew imħarka wara li ma bdewx ir-regolamenti tat-traffiku. Fuq sewqan eċċessiv il-Pulizija ħarku 15-il xufier fi triq il-Kosta fl-akwati ta' Baħar iċ-Ċak, filwaqt li fl-akwati tas-Salini ġew imħarka 8 xufiera oħra. Intant f'operazzjoni fl-akwati ta' Baħar iċ-Ċak, il-Pulizija nnutat vettura ta' tip Toyota tinstaq b'mod perikolus. Din kienet qed tinstaq minn ġuvni 24 sena minn Ħażebbuġ u miegħu passiġġiera kien hemm tfajla ta' 23 sena mill-Mosta. Il-Pulizija wettqet tfittxija fil-vettura fejn sabet basket żgħir li fih kien hemm sustanza suspettata droga, kif ukoll oġġetti oħra relatati ma' droga. Saret tfittxija wkoll fil-handbag ta' tfajla u fih instabu boros żgħar bi traċċi suspettata droga. Il-Pulizija arrestat lil dawn iż-żgħażagħ u qed tinvestiga il-każ. Intant il-Pulizija ħarġu 50 taħrik oħra sewqan eċċessiv fil-bypass tal-Mellieħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.